Diversi persuni spiċċaw isofru minn ksur fl-għadam, tfal bdew ibatu mill-lażma u negozji li tilfu ħafna mill-klijenti tagħhom. Din is-sitwazzjoni tal-biża' li residenti mill-Gżira qed jgħixu ta' kuljum qalb xeba trab u periklu. Sitwazzjoni li ilhom jgħixu fija dan l-aħħar sena u nofs iżda l-awtoritajiet minkejja l-karba tagħhom qatt ma tawhom widen. Waqt li d-darbiet hawnhekk u għaddi miġġuħ sallu. U għaddi xarajn oħra hekk. Waqt għal-idejja bejt waħda. U idejja taħt il-bekabek bidaw għad ma sidri. Kien is-Sindku Laburista tal-Gżira stess li organizza protesta fi triq Manuel de Vilhena biex jiren ta' residenti nġabru f'din l-istess triq biex isemmaw leħnhom. Da trabijiet kollha jmissna nistħu. Sena u nofs. Inna minn frar tas-sena l-oħra. Mhux taqbil sewwa. Il-vera kisruna hawnhekk. Il-vera diżonur għal-jom dal-gvern. Imissom jistlu. Kalvarju din palissa. Kalvarju kbira. Din hija sitwazzjoni ta' nuqqas ta' pjanar. Kien nippretendi aħjar minn dan il-gvern ta' Malta, administrat mill-Partit Laburista. Dan sofru bħala l-istess simili, l-istess esperjenza, il-Mostin, triq kbira, sena sentej, proġett. Net News kellem ma' Sindku Konrad Borxman xew kien dan li qalilna. Il-ġimgħa ġejt indur, insertajt mara f'dar u diqalt li l-tifla tagħha ta' sentej spiċċat bati blażma propju minħabba it-traskuraġ ninseħilha jien li hawnhekk. Imma jiena bqajt insus wara l-Ministru tajjeb li iva ħajtkomplew għadda żmien u naħseb żmien issa u eżawrit u hemm bżonn li naraw ir-riżultati issa. Il-ġimgħa l-oħra kien hawn rieħ kbir tajjeb, ġifieri kulħadd f'gat f'dik is-sħana bitwieq magħluqin, I mean huwa inkonvenjent kbir, ma jistax ikun dal-pajjiż nibqgħu għaddejjin b'dan ir-ritmu. Proġett irid jibda u jispiċċa ħin stipulat u jkun hawn il-ħaddiema neċessarji biex dax-xogħol isiru. Din is-sitwazzjoni ilha għaddejja żmien u ħadd ma jaf meta se nerġgħu naraw it-triq għan-normal bħalma kienet qabel. Sa din it-tant, ir-residenti se jkollhom jibqgħu qalb it-trab mifrux tul it-triq kollha.